Sa Ottubru ta' din is-sena l-GoZo Channel għamlet qlieħ ta' aktar minn 300,000 euro. Dan huwa meqjus bħala riżultat pożittiv ħafna. Anke għax fl-2012 il-GoZo Channel tilfet mal-1,670,000 euro. Fl-2013 it-telf kien diġà niżel għal 1,35,000 euro. Tkellem dwar dan il-Ministru Anton Refalo waqt laqgħa ta' gvern li jisma' Fawdex. Refalo qal li r-raġunijiet primarji wara dan il-qlieħ huma tneħħija ta' serq li kien qed isir fil-kafetterija tal-vapuri, kif ukoll il-ħela f'diversi oqsma tal-operat. Refalo tkellem ukoll dwar il-proġett ta' qorti ġdida fir-Raba' Għawdex. Il-Ministru spjega kif se jiddaħħlu emendi ġodda biex proċeduri ċivili jkunu jistgħu jiġu offruti f'Għawdex ukoll. Il-proġett ta' qorti ġdida mistenni jikseb il-permessi meħtieġa mill-MEPA f'Jannar tas-sena d-dieħla. F'Għawdex ukoll il-pubbliku kellu l-opportunità li jgħid tiegħu. Hawnhekk kien irrimarkat b'mod partikolari kif Għawdex għandu jqarreb aktar żgħażagħ Ħawċin lejn it-turiżmu. Fit-tweġiba tiegħu Refalo qal kif mis-sena d-dieħla is-suġġett tal-ospitalità ħajibda jkun mgħallem fl-iskejjel. Fakkar ukoll fil-miżura tal-baġit li tagħti 100 euro fix-xahar lil kull kumpanija li tħaddem student tal-ITS. Il-pubbliku staqsa x'qed isir mill-wegħda elettorali xogħol f'Għawdex għall-Ħawċin. Refalo fakkar kif il-Gvern f'sena u nofs irnexxielu jiġbed investiment ġdid lejn Għawdex. Fost oħrajn semma l-ewwel kumpanija tal-IT f'Għawdex l-Arestu.